naħseb fik tħabbat il-qalb għalik jieqaf għaddej jizmin noħlom il-ħolm sabiħ kif nistaqat ninsir flajru għaw sal-alwin tiddi fuq sebħil-jum tirrifletti xewqat ta' ġofija kull meta tkun viċin kemm jgħaddi ġri l-ħin nożom dawk il-waqtiet ninsa taħbit il-jum fil-verità maħkum baħar ta' tqanqiliet jgħaddu kemm jgħaddu snin ma nimmaġina qatt li nsib ħalek għax inti differenti għanġu fuq din l-art lansun li kollok fwiha l-isbaħ fost il-wart il-veru speċjali bħalek qatt ma nsib jien aktar milli taħseb għalik mhux biss ħabib minn meta sirt naf bik tama kont nara fik isni twelit mill-ġdid ġbitni maħħaġ fit-tul fuqi għamilt ma'mur qalbi saħart mhux ftit xejn m'għandu dispjaċir kemm għamiltni kuntent li sirt nafek għax inti differenti għanġu fuq din l-art lansun li kollok fwiha l-isbaħ fost il-wart il-veru speċjali bħalek qatt ma nsib jien aktar milli taħseb għalik mhux biss ħabib meta kultant jiġu ġranet ma niltaqgħu xejn qisu l-jum ma sebaħx xemx li nħbejt ma nafx fejn kemm inti differenti anġlu fuq din l-art blanzun li kollok fwiha l-isbaħ fost il-wart il-veru speċjali bħalek qatt ma nsib jien aktar milli taħseb